Konxju tar-responsabbiltà li qed ningħata b'mod partikolari bħala whip tal-Oppożizzjoni f'dan iż-żmien kruċjali għall-pajjiż. Sostna dan Robert Kutajjar fuq NetLive fl-ewwel intervista tiegħu minn meta nħatar whip tal-Oppożizzjoni. U kompla l-Oppożizzjoni b'saħħitha hija importanti għaliex meħtieġa biex iżomm gvern in ċekk u li tirrispetta wkoll dak li ġejna f'dati bih mill-poplu. Jiena qed hawnhekk bħala whip, però fl-aħħar mill-aħħar ir-responsabilità tagħna hija kollha l-istess. Aħna m'hemmx whip u kap tal-partit u deputat u viċi kap, aħna qegħdin kollha taħt l-istess kappell. Aħna qegħdin kollha fuq siġġu kif għadlek u nerġa' nirrepeti, aħna dak is-siġġu tawilna l-poplu, tawilna n-nies li eleġewna fid-distrett u allura rridu naraw illi meta niġu biex nagħmlu l-kontijiet bidejna fuq il-kuxjenza aħna nkunu verament qegħdin nirrispettaw dak illi wkoll ġejna f'dati bih għal dawn l-4 snin leġislaturi. Robert Kutajjar wieħed li din il-kariga ġdida mhux se tellef xejn mill-kuntatt tiegħu man-nies, mod partikolari l-kostitwenti ta' 12 distrett. Dan hu s-sigriet ta' kull politiku titlaqx in-nies għax in-nies jitilquk, sostna Robert Kutajjar. Il-whip tal-Oppożizzjoni stqar li ma jqis lilu nnifsu bħala espert tal-proċedura parlamentari u għaldaqstant qed jitħarreġ aktar b'mod partikolari fejn jitlu l-standing orders tal-Parlament. Waqt NetLive Robert Kutajjar appella l-għaqda u biex kulħadd iqis dak li jkun qed jgħid u jikteb. Bħalma l-pajjiż jixraqlu l-aqwa u l-aħjar, anke l-Partit Nazzjonalista jixraqlu l-istess. Aħna wara kollox qegħdin fil-politika biex nofru servizz għall pajjiż u l-poplu tiegħu, temm il-whip Robert Kutajjar.